Aktar minn 1,350 elf ruħ qasmu l-fligu bejn Malta u Għawdex fir-raba' kwart tas-sena li għaddiet. Dan ifisser żieda ta' 2.6% meta mqabbel mal-aħħar kwart tas-sena 2018. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika uriet li fl-aħħar tliet xhur tas-sena li għaddiet, Ottubru kien l-aktar xahar li ra passiġġieri jaqsmu bil-baħar bejn Malta u Għawdex. Fil-5 dan ix-xahar qasmu ferm iżjed minn 9 miljun passiġġier. Li kien ifisser ukoll ftit aktar minn 39% tal-ammont kollu ta' nies li vjaġġaw bejn Malta u Għawdex. Meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel, anke n-numru ta' vetturi li qasmu l-fligu żdiedu. Fil-fatt l-ammont ta' vetturi laħħaq kważi 426,000 li fisser żieda ta' kważi 7%. L-ammont ta' vjaġġi fir-raba' kwart tal-2016 kien ta' ftit aktar minn 7,600 u 31.5% iktar mir-raba' kwart tal-2018. Intant fuq medda ta' sena, l-2019 rat ukoll żidiet sinifikanti. In-numru ta' passiġġieri li qasmu l-fligu tela bi kważi 160,000 jew 2.8%. Fl-ammont ta' moviment bejn Malta u Għawdex, l-vjaġġi żdiedu b'aktar minn 4,000 jew 17% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Il-moviment tal-karozzi bejn iż-żewġ gżejjer żdiedu bi ftit aktar minn 123,000 li jfisser żieda ta' 7.4% fuq is-sena 2018. Kif mistennija wissu kien l-aktar xahar biżel matul is-sena l-oħra, fejn b'kollox matul dan ix-xahar sajfi kien hemm 2,800 vjaġġ. L-aktar jiem biżla ċirkewwa kienu l-ġimgħa u s-sibt, fil-waqt li l-porta l-imġara Għawdex ra ħafna passiġġieri s-sibt u l-ħadd u l-akbar ammont ta' karozzi sejrin lejn Malta fil-jiem tal-ħadd u it-tnejn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.